ħafna qed jażlu li jibqgħu reqdin quddiem ir-realtajiet ta' pajjiżna. Dan kien is-sentiment espress fil-protesta li saret mill-għalliema tal-Emkast l-4 filgħodu fejn numru ta' edukaturi nġabru b'solidarjetà mal-lettur illi safa aggredit minn student fl-20 ta' Marzu waqt lezzjoni fl-Emkast stess. Net News kien preżenti għal din il-protesta u tkellem mal-President tal-MUT Marco Bonnici illi stqar li din il-protesta saret għaliex din kienet biss waħda mill-sensiela ta' aggressjonijiet li esperjenzaw l-għalliema fl-iskejjel Maltin u Għawċin. Aħna batna messaġġ illum messaġġ b'saħħtu li ma nistgħux nitħallew waħedna naffrontaw sitwazzjonijiet li mhumiex sitwazzjonijiet laqqas tagħna huma sitwazzjonijiet tal-poplu kollu. Fil-kumment tiegħu il-President tal-MUT spjega kif pajjiżna għadu kif kellu studju li jispjega li ż-żgħażagħ Maltin huma l-iżjed imdejqin fart twelidhom fl-Ewropa u huwa għalhekk li dan ma jistax jiġi injorat. Marco Bonnici semma numru ta' raġunijiet li jista' jkun li waslu biex iż-żgħażagħ jispiċċaw imdejqin f'pajjiżna, fosthom l-aċċess faċli għal sustanzi li uħud minnhom ġew legalizzati kif ukoll l-alkoħol u l-lob tal-azzard. Semma wkoll li ninsabu f'sitwazzjoni fejn timxi skont lil min taf u mhux skont il-ħiliet li għandek u kemm taf skola, filwaqt li jinsista li rridu nħarsu l-barra mill-ambjent akademiku u naraw il-formazzjoni sħiħa ta' tfal u iż-żgħażagħ Maltin u Għawċin u insista li kulħadd għandu jerfa' r-responsabbiltà tiegħu sabiex aggressjonijiet bħal dawn ma jerġgħux isiru. Aħna nixtiequ li kulħadd jerfa' responsabbiltà tiegħu. Aħna qed nerfgħu responsabbiltà tagħna, ġifieri aħna qegħdin nagħmlu qegħdin nippruvaw naraw li l-formazzjoni ta' tfal u żgħażagħ tkun waħda tajba. Imma rridu jgħinuna kulħadd, rridu jgħinuna ġenituri, rridu jgħinuna l-istituzzjonijiet, rridu jgħinuna anke l-ministeri diversi li qed imissu ma' tfal u żgħażagħ. U dik hija t-talba tagħna li lanqas ikun hemm concerted effort minn kulħadd. Net News tkellem ukoll ma' għallim fl-Emkast illi kompla ma' dak li stqar Marco Bonnici fejn anke tkellem fuq id-diffikultajiet varji illi qed jaffaċċjaw. Irid ikun hawn iktar sigurtà fuq il-kampus li jkollok security people qed iduru mal-kampus biex jekk inqala xi ħaġa minn dawn jistgħu jieħdu azzjoni mill-ewwel. It-tieni ħaġa għandna problemi per-każu bil-mobiles fil-klassi, l-alkohol eċċessiv, ġifieri għandek studenti li bażikament qed jiġu hawnhekk just for the social fun of it, mhux li biex vera jitgħallmu u dawn l-affarijiet għandhom jispiċċaw. Xejn Riolo għal Net News.